dal-aħħar, anzi issa ftit mhux ħażin, nisimgħu appelli imqanqlin biex nibqgħu ġewwa. Mhux veru. U li tibqa' ġewwa mhix ħaġa sabiħa. Hawn min ejja ġewwa. Jien m'iniex ngħid illi m'għandniex nibqgħu ġewwa, anzi nieħu l-okkażjoni biex anki jien inġedded l-istedina tiegħi li fiċ-ċirkostanzi li qegħdin kemm jista' jkun ma nitperċewx mit-tiegħi. Però veru l-għeluq huwa ħażin. Mhux qed ngħid tal-għeluq fiżiku tagħna. Għandi f'moħħi dawk illi għamlu shutdown fuq moħħhom illukjat. U allura ma jaħsbux. Allura kuntenti dak illi ġabru matul is-snin. U allura jippreferu jingħalqu fil-ħsieb tagħhom, qed niftijem ħsieb magħluq. Jien għandi dawk illi huma magħluqin f'mentalità illi għadda żmienha. Inti llum għadek tara xi ħadd joħroġ bl-onnella f'ġieħ kemm hemm. Imma għad baqanna min jilbis l-onnella. Qed nitkellem issa f'sens figurattiv. Mentalità tal-bieraħ irid jew trid tgħix għallum. Jien għandi f'moħħi dawk illi huma skjavi, letteralment skjavi ta' skemi mentali tal-bieraħ. Li forsi il-bieraħ kienu jagħmlu sens imma llum ma jagħmlux. Jiena għandi f'moħħi dawk li għandhom album magħluqa issa, mhux biss moħħhom, imma anke album. U allura huma jibsejn xierfa mal-proxmu u anke ma' Alla. Għallu album għal Alla. Dal qed ngħid japplika sew għal kull wieħed u waħda minna bħala ċittadini, anke bħala ċittadini, anke bħala soċjetà. Imma japplika wkoll għalina bħala dixxipli tal-Mulej, bħala komunità nisranija. Xi drabi tisma' u tara ċertu sinjali fil-komunità nisranija ta' għeluq, ta' muffa. U għalhekk bir-raġun il-Papa Franġisku kontinwament jgħidilna jien irrid knisja li toħroġ, mhux knisja magħluqa. Aħjar knisja li xin toħroġ twaġġa, timbarax, milli knisja magħluqa. U jien nibża b'tiegħi li fil-ħajja reliġjuża, fil-ħajja spiritwali tagħna imbagħtu minn dan l-għeluq. U għalhekk tlifna il-freskezza tal-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Aħna biex intikom eżempju kuntenti b'dak il-ftit formuli tad-dottrina li tallimna fil-lezzjonijiet bi-preparazzjoni għas-sagramenti u jisu dikej l-għarfien tagħna, il-ħsieb tagħna dwar Ġesu. U daqshekk qalbna tinfataħ għalih. Imbagħad kien niġu għall-liturġija, kien niġu dikej għal mod kif niġġudikaw, kif napplikaw ir-regoli tal-ħajja, naħseb hemmhekk għadna nistgħu nagħmlu pass l quddiem. Għalfejn qed ngħid dan ħbib tiegħi. Għax meta nisma' l-Vanġelu
Min jaf kemm darba smajnieh, mhux veru. Min kull darba ngħid imma x'ħajjgħid li ġdejt illum. Tafx laqatni jibda hekk ara. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ 10 xebbiet li ħarġu. Mena s-saltna ta' smewiet mis-saltna magħluqa fil-kastell, magħluqa fis-sawr ħalli ma jiġrila xejn, immija bħal dawk l-10 xebbiet illi ħarġu. Walek naġentenni kemm għandna bżonn illi noħorġu mill-għeluq tal-ħsieb u tal-moħħ, mill-għeluq tal-ħajja tal-ispirtu. X'immotiva? X'kienet ir-raġuni li dawn l-10 xebbiet ħarġu? Ħarġu biex jiltaqgħu mal-arus. Mena l-imbuttatura, il-molla biex dan ħarġu l-imħabba. L-imħabba għandha timbuttana biex aħna infittxu, biex aħna nistħarġu biex aħna ma nkunux kontenti b'dak li għandna. Aħna n-espressjoni guffa, minn ma jbiddilx tafu xtejt, iqamni. Imma anke fil-ħajja reliġjuża, anke fil-ħajja nisranija tagħna. Allura noħorġu ħbibtijaj minn ċertu skemi li aħna għandna, minn ċertu ċertezzi, mhux għax il-verità nbidlet, imma li niskopri ftit iktar x'inhi l-verità. U kollox irid ikun imbuttat mill-imħabba. L-imħabba vera l-Ġesu. Ma tħalliniex bħalu għajn. Imbagħad il-Vanġelu jgħid dawn l-10 xebbiet kellhom l-imsiebaħ. Waħna s-soltu ngħidu 5 kellhom iż-żejt u xekk. Aqlejn u 5 ma kellhomx. Mhux veru dan. X'in tarġa' taqrah tgħid x'kien telqu fil-bidu dawn? Kollha kellhom iż-żejt. Kollha kellhom il-mużbieħ mixew. Imbagħad naturalment x'ingħadda il-lejl kien hemm ta' xi ħud illi iż-żejt spiċċalu. Imma fil-bidu kollha kellhom fjamma tnemmnem, fjamma tixel. Biżżejjed bis-setgħu ipoġġu pass wara l-ieħor f'dejn ir-riċerka, f'dejn it-tfittxija. Mela l-10 kellhom id-dawl. Wallu dal-10 xebbiet din is-saltna talla min huma aħna bil-tiegħi. Għalhekk qed laqtetni dik il-kelma noħorġu minn l-għeluq ta' ċertu skemi li aħna għandna. Imma biex toħroġ irid ikun hemm l-imħabba timbuttak. Irid ikun hemm għandek dan id-dawl, kull wieħed waħda minna għandu d-dawl. Naturalment, id-dawl ifisser il-kuraġġ, id-dawl ifisser il-fidi tagħna, id-dawl ifisser il-kelma li taslilna minn Ġesu. Naturalment dan nistgħu nitilfuhom bħal dawk il-5 li kellhom id-dawl imma ma ħadux ħsiebu. Jalla ħbib tiegħi insibu il-kuraġġ ħalli ma nibqgħux magħluqin imma niftħu beraħ il-bib ta' qalbna, il-bib ta' moħħna, il-bib tal-komunità tagħna biex nagħmlu niskopru dimensjoni ġdida tal-wiċċ ta' Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.